Għalkemm fil-Kunsill Lokali ta' Ħalbalzan il-Partit Laburista qiegħed f'minoranza assoluta, xorta qiegħed jagħmel differenza. Hekk sostna d-deputat mexxej tal-Partit Laburista Tony Abela fi żjara f'din il-lokalità it-tlieta filgħodu. Dan huwa lokal fejn il-Partit Laburista qatt ma kellu maġġoranza, però huwa lokal sabiħ, huwa lokal li fil-fema tiegħi tliet villaġġi huma sbieħ ħafna u nista' ngħid ukoll bil-preżenza tagħna f'dan il-Kunsill l-affarijiet saru affarijiet tajbin f'dan ir-raħal. Il-preżenza ta' kunsillier Laburista f'dan il-lokal issarfet biex saret iktar pressjoni fuq il-Kunsill għal ħidma iktar trasparenti u iktar viċin in-nies. Il-Kunsillier Laburista Desmond Zammit Marmara sostna li fuq insistenza tiegħu il-Kunsill fl-aħħar leġislatura iltaqa' iktar regolari u żamm l-uffiċċju tal-Kunsill miftuħ għal ħin itwal bilan li residenti jiġu moqdija fl-iqsar żmien possibbli. Fid-dawl li numru kbir ta' residenti ta' Ħalbalzan huma anzjani tal-fuq minn 60 sena, jeħtieġ li l-Kunsill ikun proattiv fl-għajnuna li joffri. Minn popolazzjoni li hawn li tidher li hija daqsxejn popolazzjoni li hija aging population, wieħed għandu jikkonsidra li jkun hawn ukoll daycare center għall-anzjani. F'din il-lokalità, il-kandidat tal-Kunsill Lokali għall-Partit Laburista huwa Desmond Zammit Marmara.